Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum qegħdin infakru l-ewwel dera tal-Madonna ġewwa Lourdes. Kien propju bħallum il-11 ta' Frar tas-sena 1858, ġifieri 168 sena ilu meta l-Madonna dera tal-ewwel darba lil Bernadette Soubirous. Il-Madonna li tersaq lejna l-bnedmin, li takkumpanjana, li tieħu ħsiebna u li dejjem turina triq għal għand bina Ġesu. Illum ukoll għalhekk frabta mal-Madonna ta' Lourdes, il-Knisja wkoll tiċċelebra l-Jum Dinji tal-Morda. U għalhekk illum mhux biss insellmu lil ħutna l-morda li qegħdin isegwuna l-anzjani, imma wkoll nitolbu ħafna lihom biex il-Mulej jaqaf magħhom u jgħinhom fil-ħtiġijiet kollha tagħhom. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti rid li Ommok Marija tkun is-Sultana tal-Paċi, Mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti rid li l-Verġni Marija tkun saħħa tal-morda, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rid li l-Verġni Marija tkun it-tama tagħna, Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, saħħa bla tarf ta' kull min jemmen fik. Isma' t-talb li qegħdin nagħmlu lil ħniena tiegħek għal ħutna l-morda għaddejja tiegħek biex tgħinhom u troddilhom saħħithom u jiżuk ħajr fil-Knisja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien, is-Sultan ta' Saba semet bil-fama ta' tħabbrik ta' Salamun għall-isem il-Mulej u ġiet biex iġġarbu mistoqsijiet qiebsa. U ġiet Ġerusalemm b'qata' ġmiemel ta' kbarat magħha u bl-iġmla mobbija b'tabija kbira ta' ħwawar u deb u ħaġar prezzjuż. U ġiet għand Salamun u qaltlu kull ma kellha maħżun f'qalba. U Salamun weġiba għal kull ma staqsietu. Xejn ma kien hemm li baqa' moħbi għas-Sultan li ma kienx jista' jwieġbu.
U meta s-sultana ta' Saba rat l-erf kollu ta' Salamun u id-dar li kien bena, l-ikel tal-mejda tiegħu, il-kunsill ta' madwaru, is-servizz tal-qaddejja u l-bieshom, il-kupjieri tiegħu u s-sakrifiċċju ta' ħruq li kien joffri fit-tempju tal-Mulej baqgħet mistaġba. U qalet lis-sultan: tassew minnu dak li smajt farti fuqek u fuq erfek, ma rridx nemmen dawn il-ħwejjeġ qabel ma ġejt u rajt bajnejja. U ma kinux ħabbru lin-nofs l-erf u l-ġid tiegħek huma aktar milli smajt. Ħenjin in-nies tiegħek, ħenjin il-qaddejja tiegħek li qegħdin miegħek u jisimgħu dejjem l-erf tiegħek. Ikun imbierek il-Mulej Alla tiegħek li taxxaq bik u qiegħdek fuq it-tron ta' Iżrael. Għaliex il-Mulej dejjem ħabb lill-Iżrael u għamlek sultan fuqhom biex tagħmel il-ħaq u l-ġustizzja. Imbagħad tat lis-sultan 120 talent deheb, kotra kbira ta' ħwawar u ħaġar prezzjuż. Qatt ma ġiet kotra kbira ta' ħwawar daqs dik li ġiebet is-sultana ta' Saba lis-sultan Salamun. Il-kelma tal-Mulej. Min fomm il-ġusti joħroġ kliem ir-erf. Flimkien, min fomm il-ġusti joħroġ kliem ir-erf. Erħi fil-Mulej it-triq tiegħek, afda fih u jagħmelu. U juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u id-dritt tiegħek bħal f'nofsinhar. Flimkien, Min fomm il-ġusti joħroġ kliem il-erf. Min fomm il-ġusti joħroġ kliem il-erf u l-sienu jgħid is-sewwa. Il-liġi tal-Alla tiegħu għal-qalbu ma jitfixkilx fil-mixi tiegħu. Flimkien, Min fomm il-ġusti joħroġ kliem il-erf. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej u l-kent tagħhom fi żmien il-għawġ. Il-Mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvhom għax fih jiskennu. Flimkien, Min fomm il-ġusti joħroġ kliem il-erf. Il-kelma tiegħek hi l-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' sejjaħ in-nies lejh u qalilhom: isimgħuni intom il-koll u ifhmuni. M'hemm xejn minn barra li meta jidħol fi bniedem itebbaw. Imma dak li joħroġ minn ġol bniedem, dak hu li jtabba lil bniedem. Meta ħalla n-nies u daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsewh fuq il-parabbola. U qalilhom: intom ukoll daqshekk bla moħħ. Ma tifhmux li xejn ma jista' jtabba lil bniedem minn dak li jidħol ġo fih minn barra, la darba dan mhux fil-qalb imur iżda fl-istonku biex imbagħad jintrama fil-ħofra. B'hekk wera li l-ikel kollu huwa safi. U qalilhom: dak li joħroġ minn ġol bniedem, dak hu li jtabba lil bniedem għax hu minn ġewwa, mill-qalb tal-bniedem li joħorġu l-ħsibijiet il-ħżiena, żina, serq, qtil, adulterju, reba, ħażen, erq, libertinaġġ, ejra, malafama, supervja u bluwa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u jtabba lil bniedem. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Inkomplu nisimgħu il-Ġesu jgħallem lin-nies għaddej minn post tal-ieħor
U llum Ġesu innu ta' ftit kif jindirizza lin-nies li qed jisimgħuh. Qed jgħidilhom isimgħuni. Intom il-koll u ifhmuni, isimgħuni. Isimgħuni ġifi qed jappella biex huma jagħtu widen, biex huma jiftħu mhux biss widnejhom, imma qalbhom għall-aħbar tiegħu, għal dak li kien qiegħed iwissihom dwaru. Isimgħuni u ifhmuni, ġifi ifhmuni inti trid tinterjorizza, ġifieri inti l-aħbar li smajt u li lqajt f'qalbek u mbagħad tagħmilha tiegħek, tirrifletti fuqha. Kemm hemm bżonn li aħna wkoll li nisimgħu l-kelma tal-Alla ta' spiss kuljum aħna jkollna dil-qalb miftuħa għal din l-aħbar li hija qalb li hija messaġġ li iridilna l-ġid. Hawnhekk Ġesu jixtieq lin-nies jurihom u jgħallimhom distinzjoni. Għax in-nies kienu qegħdin jirriflettu dwar xi tabba l-bniedem u kienu jaħsbu li kien l-ikel li jtabba lill-bniedem, li jniġġes il-bniedem. Il-poplu ludi kellu diversi regolamenti dwar x'tista' tiekol u ma tikolx, li ma annimali iva u li ma le, x'tista' tmiss u x'tista' le. Imma Ġesu qed jgħallem lilhom u lilna xi ħaġa ferm iktar importanti minn hekk. Qed jgħallimhom fuq l-atteġġjament tal-qalb. Il-qalb. Għax kif anki Ġesu stess qal, bil-qalb tal-bniedem li joħorġu dawn in-nuqqasijiet kollha, Ġesu jsemmi kważi litanija sħiħa ta' dnubiet u atteġġjamenti negattivi. Il-bniedem kapaċi jagħmel it-tajjeb u joħroġ it-tajjeb li hemm fih, imma wkoll il-bniedem jista' wkoll frott id-dnub jagħmel affarijiet negattivi. Huwa il-velenu tal-lifa li semma l-bieraħ l-Arċisqof waqt l-omelija li għamel għall-festa ta' San Pawl fil-Belt Valletta. Ejjew nirriflettu ftit. Int x'qiegħed tagħmel? Inti qiegħed tħott jew qiegħed tibni relazzjoni. Inti tipprova ħaġa teqrida, ħaġa tajba pożittiva teqrida, jew tipprova tinkoraġġiha. Inti tfittex li tkun skjaf tal-gidba, tal-kalunja, tal-malafama, jew tkun għaddej u ħabbar tal-verità. Inti x'tagħmel? Tfittex dak li huwa disonest, korrott, jew dak li huwa ġust u tajjeb. Ejju llum nitolbu l-Mulej biex jagħtina l-grazzja li aħna mhux biex nisimgħu l-kelma tiegħu u nilqawha f'qalbna, imma wkoll ikollna dak l-atteġġjament ta' qalb safja, qalb ġusta, qalb onesta. Nitolbu l-Verġni Mqaddsa Marija biex tidħol għalina li kellha qalba safja, li kienet l-ewwel dixxiplu tal-Mulej. Ejjew nħallu l-kelma tal-Mulej tas-Salm responsorjali llum tkompli tagħmlilna kuraġġ. Erħi fil-Mulej it-triq tiegħek, afda fih u jagħmel hu. Ħuti eżis Alla rid jagħmel minn Lourdes sinjal evanġeliku għad-dinja kollha u post fejn tinħass aktar mill-qrib il-preżenza tiegħu permezz ta' Ommu Marija. Bl-interċessjoni tagħha inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna aħna u ngħidu tidħol għalina quddiemek Ommok Mulej. Għalina quddiemek Ommok Mulej. Għall-Knisja sabiex fuq l-eżempju tal-Verġni Marija tkun għajn ta' faraġġ għal kull min jersaq leha nitolbu. Tidħol għalina quddiemek Ommok Mulej. Għal dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa sabiex il-messaġġ ta' Lourdes jagħmilhom dejjem aktar attenti u diżinteressati fil-qadi tagħhom lejn l-imġarbin nitolbu.
تدخل علينا قدامك أمك مولاي Għal dawk li huma qrib tal-morda u kull min qiegħed ibati sabiex l-imħabba tagħhom tkun ta' eżempju għall-oħrajn nitolbu. تدخل علينا قدامك أمك مولاي Għalina sabiex id-devozzjoni tagħna lejn il-Verġni Marija tqanqalna biex dejjem nikkonvertu nitolbu. تدخل علينا قدامك أمك مولاي Inresqu t-talbit tagħna permezz ta' Omna Marija saħħa tal-morda li lila nsellmu slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. يلقى المولاي من ايديك الساكريفيتشو għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. O Alla inti tmexxi kull waqt ta' ħajjitna skont ir-rieda qaddisa tiegħek. Il-qattalbu s-sagrifiċċju li se nofrulek biex tħenna l-ħutna l-morda u tferraħna bil-fejqan tagħhom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll Nerfgħu qlubna l-fuq. nerfawhom lejn il-mulej Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. O Alla fidilu missier ta' kull ħnina għaliex tajtna lill-ibnek Ġesu Kristu bħala mulej u feddej tagħna. U dejjem wera ħnina kbira għaċkejknin u għal-foqra, għal-morda u għal-midinbin, u dejjem kien qrib il-maħqurin u l-imġarbin. Bil-klim u bl-emil ħabbar lid-dinja li jint missier li tieħu ħsieb u lidek kollha. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha infaħruk u nberkuk u nlisnu l-innu tal-glorja tiegħek aħna u ngħidu bla qiegħda Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sowint u ta' min isebħek, o Alla kollok imħabba għall-bnedmin li dejjem taqaf moħħhom tul il-mixja ta' ħajjithom. Imbirek tassew ibnek li jinsab f'nofsna, għax inġbarna mill-imħabba tiegħu u kif għamel mad-dixxipli tiegħu, issa qed ifissrilna l-Iskrittura u jaqsminna l-ħobs. Nitolbuk għalhekk missier kollok ħnina biex tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajqaddes dawn l-offerti tal-ħobs u mbit biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. La qabel ma bata tul il-lejl tal-aħħar ikla ħal ħobs birek u qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kull wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa meta tiġi fil-glorja. Għalhekk missier qaddis aħna nagħmlu dan b'tifkira ta' ibnek il-feddej tagħna li jint wassaltu għall-passjoni u l-mewt fuq is-salib u għall-glorja tal-qawmin għall-ħajja u għedtu fuq il-leminija tiegħek. Sakemm hu jerġa' jiġi inħabbru l-emil ta' mħabbtek u noffrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-barka. Ħares biħnina lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek li fiha nuru s-sagrifiċċju tal-għid ta' Kristu li ġie mogħti lilna u bil-qawwa tal-Ispirtu ta' mħabbtek. Għodna issa u għal dejjem ta' dejjem fost il-membri ta' ibnek il-Ażiż li bil-ġisem u d-demm tiegħu sejrin nitqarblu. Wettaq mulej fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet, is-saċerdoti u djakni kollha u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Iftħilna jnejna biex nintebħu bil-ħtiġijiet ta' ħutna, nebbaħna kliem u emil li jkunu ta' faraġġ għall-imtaqlin u l-imġarbin. Għatina li naqduhom minn qalbna kif urina u jridna nagħmlu Kristu. Ħatkun il-Knisja tiegħek xhieda ħajja tal-verità u tal-libertà, tal-paċi u tal-ġustizzja biex il-bnedmin kollha jqumu għal tamiet ġodda. Ftakar mulej fħutna li marru qabilna fis-sliem ta' Kristu tiegħek u fil-mejtin kollha li inti biss taf il-fidi tagħhom. Daħħolhom għall-lena tad-dija ta' wiċċek u fil-qawmin mill-imwieta tihom il-milja tal-ħajja. Lilna wkoll tina li naslu għall-amara ta' dejjem wara li ntemmu l-mixja tagħna f'din id-dinja biex ngħixu għal dejjem miegħek mal-Verġni mqazza l-Om ta' Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri, ma' Santa Bernadette Soubirous u f'xirka waħda mal-qaddisin kollha infaħruk u nkabruk għal dejjem b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfu l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswaw lilna staqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu
Intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu Ġesu, il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla, inti l-aqwa kien tagħna fil-mart, u l-qawwa tal-għajnuna tiegħek fuq ħutna l-morda, u ddumx ma tħenna lihom biex jerġgħu jkunu qawwijin u sħaħ fil-Knisja mqazza tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberiħkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna li jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, zaħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma nafru l-minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin,
issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata bit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna, palma nafru l-minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Slima lik. Lilek inajt wa xaħna turufnatu li teva, lilek nitnidu, aħna nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna, palma nafru l-minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier
u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu Mulej ħnina. ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Hen għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu qaddis Alla. Hen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob Om għalina. mill-Knisja. Itlob Om għalina. tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob Om għalina. mit-tama. Itlob Om għalina. niżjed safja. Itlob Om għalina. niżjed nadifa. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob Om għalina. bla teba. Itlob Om għalina. tistħoq l-imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob Om għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tallet neħit nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħit nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħit nubit tad-dinja. Hen għalina. Itlob għalina qaddisom malla. Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern. Lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet it-tama tagħha, fik Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا Santu Rocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preca, اطلب علينا Beato Ignazio Falzon, اطلب علينا Beata Deodata Pisani, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-luħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.